Il-komunità tas-Siġġiewi se jkollha childcare center ġdid bħala parti mill-proġett ta' akkomodazzjoni soċjali fit-Triq Dum Manwel Żammit. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha qal kif ix-xogħol f'dan il-proġett li jinkludi fih 84 appartament flimkien ma' 73 garaxx miexi b'ritmu maġġel. Waqt żjara fuq il-għan tax-xogħol f'din il-binja, il-Ministru Galdes ħabbar ukoll in-numru ta' spazju ta' parkeġġ fit-tieni sit ta' akkomodazzjoni soċjali li se jinbena bis-Sweet il-ground tal-futbol tas-Siġġiewi se jkun qed jiżdied. Dan wara li l-Gvern reġa' konsulta mal-Kunsill Lokali flimkien ma' residenti tal-lokal. Parti wkoll qegħdin nimxu l qudiem biex konna wkoll proġett ta' housing affordable u housing soċjali f'pajjiżna fosthom dan hawnhekk li beħsibna wkoll nkun qegħdin immexxuh l qudiem biex jitlesta fix-xogħol li ġejjin, xorta waħda nemmnu wkoll fil-komunità. Il-Ministru Rodrigue Galdes spjega kif dan il-proġett huwa xhieda tal-viżjoni ekonomika u soċjali tal-Gvern, hekk kif se jkun qed jagħti aktar opportunitajiet lill-komunità Siġġiewija sabiex aktar ġenituri żgħażagħ joħorġu jaħdmu waqt li wliedhom ikunu f'ambjent sigur. Min-naħa tiegħu s-Sindku tas-Siġġiewi Dominic Grek stqarr kif huwa ta' sodisfazzjon li l-Gvern ikkonsulta ma' residenti Siġġiewin dwar dan il-proġett.